Il-lejl it-tajjeb bibtiegħi Milanisti u anke mhumiex qatt ma bsart li jumej biss wara li jispiċċa l-kampjonat kelli nerġa' noħroġ video ieħor. Din id-darba iva sajjetta fil-Bnazzi xi ħaġa li ħadd ma stenna Paolo Maldini, l-ikona tal-Milan, il-qalb tal-Milan, il-moħħ tal-Milan, ħalla lil-Milan. Stramba veru, anzi, niskuża ruħi, mhux ħalla imma ġie mkeċċi mir-rwol tiegħu minn President Jerry Cardinale. Issa, naf li hawn ħafna ħajgħidu tannej kamellu biex ma niċċarax iktar diskors. Smajt ħafna kummenti fej qalawlu di tutto di più lill-Kardinale u minni ħanati tort lil ħadd. Però jiena ħankun daqsxejn differenti fi kliemi. Għaliex? Mela, l-ewwel ħaġa nirringrazzja lil Maldini għal kull ħaġa li għamel mal-Milan. Kemm bħala plejer, kemm bħala captain, kemm bħala dirigent. Maldini f'qalbna għal dejjem. Jiġri x'jiġri minn hawn ma joħroġ qatt. La minn hawn jiġifieri mill-arma u laqqas mill-qalbi minn taħta. Bħali ovvjament kull supporter tal-Milan bil-fors. Bil-fors. Però skużawni, però ġara il-bieraħ. Jidher li kien hemm meeting bejn Maldini u Cardinale fejn hemmhekk bum sploda kollox. Għaliex? Skont anki xrajt u xi smajt jidher illi Maldini rrid imexxi kollox hu. Kibritlu daqsxejn rasu u ħaseb illi l-Milan saru letteralment tiegħu. Cardinale li għandu il-Milan u nefaq aktar minn biljun euro biex jixxi l-Milan għallu sma ħoj. Jiex trajtom mhux int. Għalli ngħidu kif inhi tagħmel sens. Tagħmel sens. Imma Cardinale ma jfix fil-futbol, dik nitkellmu fuqha. Però nitkellem issa, flus. Naqsli kieku jien nixtri laptop, pereżempju. Immur għand l-editur biex insemmi li xatt ħalli żgur ħadd ma jħu għalih u naf li l-editur ħajjifhem għal fejn qed ngħidlek, u l-editur jgħid li ġibtu għandi dada tiegħi. Leku. Jew jien ngħid l-editur isma' toqgħod li ħsieb it-tella li erba' affarijiet fuq il-laptop u jippretendi li l-laptop sar tiegħu. Le. Xogħol Maldini kien li jixtri lill-plejers. Issa, huwa minnu li ħafna plejers jew mal-Milan għax kellhom Maldini, iva, nibdew minn Teo Hernandez. Li qal ċar li ġie mal-Milan għax kellhom Maldini u kien hemm oħrajn. Però, fl-aħħar mill-aħħar, Elliot, Gordon Singer u issa ovvjament Jerry Cardinale huma jħallsu u jiffinanzjaw plejer. Melek Maldini jrid jonfoq 20-30 miljun u Cardinale jgħidlu sma' 15. Naraw kemm naraw ikraħ il-Kardinale, però dawk il-15 irid jonfoq, 15 irid jonfoq. Maldini irid jara kif inaqqas il-prezz. Issa, Maldini għandu rasu jibsa. U ti mhux qed ngħidha jien qalu li nies minn ġewwa. Nies minn Casa Milan, nies li jkunu dejjem Milan, eċċetera, eċċetera. Mhux se nsemmi smijiet għax ma nagħmilx jih. Però persuna partikolari li jaf il-Milan sewwa u jaħdem propju għal-Milan tista' tgħid għalli dan id-diskors. Maldini huwa rasu jibsa. Jew li għajtu, jew xejn. Issa, ġara fil-każ. Dan 100% li għallu Kardinale ċertu affarijiet ma qabilx magħhom u kif Maldini jagħmel iqum fuq il-mejda u jitlaq l-barra. Issa jew kien hekk il-każ, jew inkella kien il-każ li Kardinale qallu jew hekk jew żarma. U Maldini ġie mġiegħel li żarma. Jew ġie mkeċċi mir-rwol tiegħu. Sewwa li keċċih? Le. Però rridu nifhmu wkoll li ma tistax taħdem b'bniedem hekk miegħek. Issa, 101 Massara. Għaliex? Għax ovvjament it-transfer market tas-sena l-oħra ma kienx tajjeb xejn. Issa, Tegnin se titkellem jien nibqajt sal-aħħar partita nittama. U għadni nittama f'ċertu plesi sena d-diela bħalna jdu għandna Deketelare. Sissa, ħadd ma jista' jgħid Deketelare ma kienx flop. Issa jiena Deketelare nammetti li għadni nistennih sissa u nibqa' nemmen li huwa plejer tajjeb, però sissa kien flop. U dan kien fuq insista Maldini li jġib lil dan il-plejer.
Seta ġab il-ħaddieħor, però rrid lilu biss. Plejers oħrajn li tlifna għax Maldini tefa' moħħu fuq plejer. Sven Botman. Maldini mar fuq ċaw. Moncada għallu ġib il-Botman. Moncada għallu ġib il-Enzo Fernandez minflok ġab l-ewwel prova Renato Sanchez kif tilfu Enzo l-ħamar mal-Benfica u ovvjament mar ġab il-Bakayoko. Ieħor, per eżempju, u din naħseb li hija l-ikbar flop. Randall Kolo Muani. Plejer li kien majjat ma' Franza orrajt ħabba l-injuries orrajt, pero kien majjat u lab anki fil-finali tat-tazza tad-dinja. Kena ċas nġibuh b'xej, pero Maldini ma reġib il-grande Divock Origi. Deċiżjoni tisina ta' Maldini. Tajt li Maldini ħażin bissa għamel le. Għamel ħafna tajjeb, pero dejjem kien hemm Moncada li għallu ġib il-dak u mhux il-ieħor. Mel isma' minn Moncada. Ma mhux dejjem isma' Maldini. Issa. Nerġa' ngħid minix qed maqdar il-Maldini u mhix qed nikkritikah, sempliċement qed ngħid l-opinjoni tiegħi. Li ħadd naf li tkun differenti minn ta' ħafna minnkom. U għandkom kull dritt. Però jien nemmen li issa b'din il-soċjetà ġdida ta' Redbird ta' Ġeri Kardinale b'Jeffrey Moncada, Fullani, Giuseppe Fullani, u għet jisemma kol xaħat Bean, li jina l-uniku Bean li nafu għam Mr. Bean ġiveri saqsonix dwar da Bean minu, jina rrit inti għom il-ċans. Wara li jispiċċa dan il-transfer market, dan il-soq ta' trasferimenti, f'Settembru namlu l-ewwel bilanċ. F'Diċembru Jannar namlu t-tieni bilanċ wara li kun għadda nofs staġun u soq ta' trasferimenti ta' Jannar, u mbagħad nerġgħu nitkellmu bħal da żmien sena meta jagħlaq l-istaġun li jmiss. Semmek jien ħanibqa' ma nagħtix opinjoni dwar Ġeri Kardinale u Redbird. Għax nibqa' nittama. Sena d-dieħla nitkellmu mod ieħor. Kemm fuq hekk u anke fuq ċertu plejers li s'issa ma rendewx. Il-video jaqaf hawnhekk bib tiegħi. Ħaniltaqgħu żgur fit-22 ta' dan għall-programm Botta u Risposta fejn bħalma tafu ħankun live fl-imkien ma' Mark biex nagħlqu dan l-istaġun u mbagħad l-editur, is-sur editur jgħidilna minn hemm, ma tgħidlu s-suri huwa li dak. Saħħa likom bib tiegħi u dejjem Forza Milan. Ciao ciao.